Merħba għal dan il-programm li jsegwi s-sensiela Kbir Int Mulej, li kienet maħsuba bħala għajnuna għal-qari tal-istqarrijiet. F'din is-sensiela se nkunu qegħdin naqraw it-13 il-ktieb tal-istqarrijiet bit-traduzzjoni ta' Valentin Barbara. Il-ktieb huwa ppubblikat mill-Provinċja Agostinjana u wieħed jista' jixtrih mill-Kunvent ta' Sant'Uwistin il-Belt. Belatedly I loved thee, O beauty so ancient and so new. L-istqarrijiet ta' Sant'Uwistin. L-ewwel ktieb. Kbir int mulej, ta' min ifaħħrek ħafna. Int ta' qawwa kbira u bla tar fid-den tiegħek. U jrid ifaħħrek il-bniedem din in-nitfa mill-ħolqien tiegħek, il-bniedem li jġorr madwaru ħajtu li tmut, li jġorr madwaru x-xhieda ta' dnubu u x-xhieda li inti tieqaf lil-gburin. Imma jrid ifaħħrek il-bniedem din in-nitfa mill-ħolqien tiegħek. Inti nnifsek tqanqlu biex jitaxxaq ifaħħrek, għax int għamiltna għalik u qalbna ma ssibx kwiet qabel ma tistrieħ fik. Għatini mulej li nsir naf u nifhem x'inhi l-ewwel ħaġa li għandna nagħmlu. Insejħulek jew infaħruk, narfuk jew insejħulek. Iżda min jista' jsejjaħlek bla ma jkun għarfek? Jekk ma jkunx għarfek, għandu mnejn isejjaħ ħaġa minn flok oħra. Għannix mela nsejħulek ħalli nsiru narfuk. Imma kif jistgħu jsejħu lil min ma jemmnux fih? U kif jistgħu jemmnu fih jekk ma jkunx hemm min ixandarulhom? Ifaħħru l-mulej dawk li jfittxuh, għax min ifittxu isibu, u meta jsibu ifaħħru. Ħanfittxek mela billi nsejjaħlek mulej, u ħansejjaħlek billi nemmen fik, għaliex int diġà mxandar lilna. Issejjaħlek mulej il-fidi tiegħi li tajtni u nebbaħtni biha bibnek magħmul bniedem permezz tal-predikatur tiegħek. Kif se nsejjaħ l-Alla tiegħi? Lill-Alla Sidi. Għax meta nsejjaħlu nkun nistiednu jiġi fija. Iżda f'liema post ġewwa fija jista' jiġi Alla tiegħi u jkun fija. Fejn jista' Alla jiġi ġewwa fija dak Alla li jagħmel is-sema u l-art? Mulej Alla tiegħi, hemm x'imkien ġewwa fija li jista' jesek. Jesawk is-sema u l-art li int għamilt u li fihom għamilt lili. Jew aħjar billi mingħajrek ma kien ikun xejn minn dak kollu li hu jiġri li kull ma jeżisti jesek. Mela la jien ukoll neżisti. Għalfejn nitolbok tiġi fija, jekk ma kont inkun xejn kieku int ma kontx fija. Għadni ma nżilx f'qieħ l-art, iżda int tinsab hemm ukoll, għax jekk nimtet f'qieħ l-art, int hemm ukoll. Mela ma kontx inkun, Alla tiegħi, ma kont inkun xejn kieku int ma kontx fija. Jew aħjar ma kont inkun xejn kieku jien ma kontx fik. Int li kollox ġej minnek, kollox permezz tiegħek, kollox għalik. Ekku mulej. Ekku. Fejn insejjaħlek jekk jiena fik? Jew minn fejn tiġi fija? Fejn immur il-barra mis-sema u l-art biex minn hemm jiġi fija Alla tiegħi li qal jiena nimla s-sema u l-art. Jesawk mela s-sema u l-art la darba inti timlihom?
jew timlihom u jibqa' iżjed minnek għax ma jesawkx kollok kemm int. U fejn tqiegħed dak li jibqa' minnek wara li tkun imlejt is-sema u l-art. Jew ma għandekx bżonn li xi ħaġa tkun tesek, int li tesa kollox, la darba dak li timla timlih billi tesaw. Mhumiex il-ġarar mimlija bik li jżommuk sħiħ għax jekk jinkisru ma tixtaritx. U meta int tissawwab fuqna, mhux int titbaxxa, iżda terfa' lilna, mhux int tinxteret, iżda tiġbor lilna. Dak kollu li inti timla, timlih bik innifsek kollok kemm int. Imma la darba l-ħlejjaq kollha ma jistawx jesawk kollok kemm int. Jesaw forsi biċċa biss minnek u l-koll f'daqqa jesaw l-istess biċċa? Jew kull maħluq jesa biċċa waħda minnek. Il-kbar biċċa kbira u żgħar biċċa żgħira. Emmela biċċiet minnek kbar u oħrajn żgħar? Jew tinsab kollok kemm int kullimkien u ebda ħaġa ma tesek għal kollox. X'int immela Alla tiegħi? X'int nitolbok jekk mhux Alla Sidi? Għax min hu s-Sid ħlif il-mulej u min hu Alla ħlif Alla tagħna. Int l-ola u l-aħjar, int li tista' kollox ta' seta u ħniena u set bla tarf, inti l-ibad u l-eqreb, l-isbaħ u l-aqwa, wieqaf u ħadd ma jilħqek, bla tibdil u tbiddel kollox, qatt ġdid u qatt qadim. Iġġedded kollox, ixxejjaħ l-imkabbrin bla ma jintebħu, dejjem tħabbrek u dejjem fil-edu, tiġbru bla xejn ma taħtieġ, terfa u timla u tħares, toħloq u tajjex u tem li tkun bdejt, tfittex bla ma jonqsok xejn. Inti tħobb bla ma titerwel, tejr u qalbek mistrieħa. Tiġik soba bla wġieħ il-qalb, taħdab u dejjem fis-sliem. Tbiddel l-emejjel u mhux il-ħsieb, terġa' tikseb l-issib u qatt ma tkun tlif xejn, qatt ma jonqsok xejn, u tifraħ bil-qlieħ, qatt xħieħ u trid li max. Jingħatalek iż-żejjed biex tibqa' midjun, u min għandu xi ħaġa mhix tiegħek. Tħallas id-djun u ma għandek dejn ma' ħadd, taħfer id-djun u ma titlef xejn. Imma x'jiena ngħid Alla tiegħi, ħajja tiegħi, ħlewwa qaddisa tiegħi, xi jkun jgħid min jitkellem fuqek. Imma ħażin għalihom dawk li jisktu fuqek għax huma lablaba mbikma. Min jagħtini li nistrieħ fik? Min jagħtini li tiġi f'qalbi ħatisker bik biex ninsaħ żuniti u nħaddan il-ġid waħdieni tiegħi? Lilek? X'inti għalija? Ħenna lija biex nista' nitkellem. Jiena nnifsi x'jien għalik biex tridni nħobbok u tgħadha għalija jekk ma nħobbokx u teddidni ħsarat bla qies. Tkun ħsara ċkejkna jekk ma nkunx inħobbok? Imsejken jien. Għal-ħniena tiegħek mulej Alla tiegħi, għejdli x'inti għalija, għejdli jiena s-salvazzjoni tiegħek, għejdli b'mod li nisimek. Ara, il-widnejn ta' qalbi jinsabu quddiemek mulej. Iftaħhom li u għejdli jiena s-salvazzjoni tiegħek. Jiena niġri wara leħnek u nilħek, taħbix wiċċek minni, ħammut biex ma mmutx u nkun nista' naraħ.
dar ruħi ċkejkna biex tidħol fija. Int wessaħħili. Odda saret ħerba. Ġeddidili. Fija ħwejjeġ li jrexu l-ħarstek nistqar naf. Iżda min sejna d-dafili. Lil min ħliefek nistanajja tunejt minn dak li ma nafx bieħ saffini mulej u ħares l-qaddej tiegħek minn nuqqasijiet tal-oħrajn. Nemmen, u għalhekk nitkellem mulej. Inti taf. Alla tiegħi mhux quddiemek stqarrejt ħtijieti u int ħfirt lil ħażen ta' qalbi. Ma noqgħodx inħaqqa' miegħek li int il-verità. Anqas marrit inqarraq bija nnifsi biex ħżuniti ma tgiddibx li l-anfisa. Le, ma nħaqqaqiex miegħek mulej, għax jekk inti tagħti każ tal-ħtijiet mulej, min jista' jżomm sħiħ. Iżda ħallini nitkellem quddiem il-ħniena tiegħek. Jien, trab u rmiet. Għaxara. Mal-ħnina tiegħek nitkellem, mhux ma' bniedem li jiddieħaq bija. Għandek mnejn int ukoll tiddieħaq bija. Iżda mbagħad terġa' tħenna lija. Xirrid ngħid mulej, ħlief li ma nafx minn fejn ġejn taw. F'din li nista' nsejħilha ħajja li tmut jew mewt li tgħix. Ma nafx. Laqani l-faraġ tal-ħniena tiegħek kif qaluli il-wieħed u l-oħra li nislu lil ġismi u bih u fija sawwartni fi żmien. Għax jien ma niftakarx. Laqani mela l-faraġ tal-ħalib ta' bniedma. Iżda ma kinitx ommi jew l-imrada tiegħi li kienu jimlew sidirhom bil-ħalib. Int permezz tagħhom kont tatini l-għajxien ta' tfulija skont l-ordni tiegħek u skont il-għana li qassamt sa fqieħ il-qalba tal-ħlejjaq. Min għandek ukoll kien ġej li ma nfittix iżjed milli tatini u li l-imrada tiegħi jkunu jridu jagħtuni minn dak li kont tagħtihom int. Għax bimħabba xierqa jridu jagħtuni minn dak li kont tkattar fihom. Il-ġid li ksibt minnhom kien ta' ġid għalihom ukoll. Għat li jien ksibtu mhux minn għandhom, iżda permezz tagħhom. Għax kull ġid ġej minnek u Alla, u s-salvazzjoni tiegħi kollha minn Alla tiegħi. Dan sirt nafu żmien wara. Meta bleħen qawwi għarraftuli permezz ta' dan l-istess ġid li int tagħti minn ġewwa u minn barra. F'dak iż-żmien kont naf biss nerda l-ħalib u nsib is-serħ tiegħi f'kull mawta ferħ u nibki meta ma nħossnix fiha. Xejn iżjed. Wara dan bdejt nitħaq ukoll, l-ewwel fl-irqad u mbagħad meta nkun imqajjem. Hekk qaluli li kont nagħmel. U hemm intom, mhux għax niftakar li kont nagħmel hekk, iżda x'naraw li t-trabi jagħmluh. Imbagħad bil-ftit il-ftit drajt inħoss fejn insab. Kont infittex li nuri xewqati lil dawk li permezz tagħhom ridthom iseħħu, iżda ma stajtx. Għaliex xewqati kienu minn ġewwa u dawk minn barra ma setaw b'xejn jidħlu f'ruħi. Għalhekk kont nitħabat u nwerzaq ħalli bekk don nfisser xewqati. Ftit sinjali li kont nagħmel kif stajt, għax it-tifsira tagħhom qatt ma kienet sħiħa. U jekk ma jikkuntentawnix jew għax ma jifmunix, jew għax mhux tajjeb għalija, minkejja li kienu akbar minni u ħilsa u mhux suġġetti għalija, kont nitħallas minnhom bil-biki tiegħi talli ma kinux jaqduni. Dan sirt nafu għax hekk jagħmlu t-trabi kollha li sirt naf u li jien kont bħalhom
u rawuli iżjed huma bla ma jafu milli dawk li rabbewni u kienu jafuni. U issa ara, ċkuniti ila ħafna mejta u jien għadni ħaj. Int iżda mulej li dejjem tgħix u xejn ma jmut fik għax inti kont qabel il-bidu taż-żmien u qabel dak kollu li seta' kien qabel. Int Alla u sit ta' kull ma ħlaqt. Fik jinsabu l-kawżi ta' kull ma jiġri. Inti lajn li ma tinbidilx bħal ħwejjeġ kollha li jinbidlu. Fik jinsabu dejjem ir-raġunijiet ta' kull ma hu temporali u bla raġuni. Ejdli, nitolbok Alla tiegħi li tħenna l-imsejken tiegħek. Ejdli jekk qabel ċkuniti kien xemm omor ieħor tiegħi diġà mejjed. Kien forsi dak li għext f'ġuf ommi? Qaluli xi ħaġa fuq dan, u jiena stess rajt nisa tqal. Iżda wkoll qabel ma nbdejt f'ġuf ommi, ħlewwa tiegħi, Alla tiegħi, kont jien f'ximkien jew xi ħadd? M'għandix min jagħtini tweġiba fuq dan. Ħadd ma seta' jgħidli xi ħaġa fuq, la missieri, la ommi u lanqas l-esperjenza tal-oħrajn. U jien m'għandi ebda ħielf tiegħu. Qiegħed forsi titħaq b'dawn il-mistoqsijiet tiegħi u trid ninfaħrek u nistqarrek għal dak biss li naf. Infaħrek sit is-sema u l-art, inrodlok it-tifħir għal bidu u ċkunija tiegħi. Jien ma niftakar xejn fuq. Iżda int tajt lil bniedem biex minn dak li jara fl-oħrajn huwa nnifsu jistħajjel xadda minn għalih u jemmen bosta ħwejjeġ fuq nnifsu, imqar jekk jgħiduhom ftit nisa msejkna. Mela jien ukoll kont neżisti u ngħix f'dak iż-żmien u feluq ċkuniti batt infittex sinjali li bihom stajt infisser xewqati lill-oħrajn. Ħlejqa ħajja bħal din minn fejn setet tiġi jekk mhux minnek mulej. Jista' xi ħadd isawwar lilu nnifsu. Hemm barra minnek mulej xi għajn oħra li minnek l-eżistenza u l-ħajja jnixxu fina. Int li ssawwarna, int li eżistenza u ħajja mhumiex magħżula minn xulxin fik. Għax l-aqwa eżistenza u l-aqwa ħajja huma ħaġa waħda. Inti l-aqwa u ma titbiddilx. Il-jum tal-lum ma jintemx fik għad li ġrajja li ssir fik, għax kollox jinsab fik, u ma kien ikollu ebda triq minn fejn jgħaddi li ma kienx fik. U billi s-snin tiegħek huma bla tmiem. Is-snin tiegħek huma illum. Il-ħafna jiem tagħna u ta' missirijietna għaddew minn illum tiegħek, u minnu ħadu l-mod biex ikunu li kienu. U għat jgħaddu jiem oħra, u huma wkoll jieħdu minn illum tiegħek il-mod biex ikunu li jkunu. Imma int tibqa', u kull ma jsir għada u l-qudiem, kull ma sar il-bieraħ u qabel, inti tagħmlu llum, għamiltu llum. X'inhu għalija jekk ħadd ieħor ma jifhimx? Ħajjitenna u ukoll u jistaqsi dan x'inhu? Ħajjitenna bekk u jifraħ aktar billi ma jsibekx waqt li ta' bil-ħaqq ikun sabek milli billi jkun sabek bla ma jkun sabek tassew.